F'Santa Venera ġew milħuqa żewġ rekords ġodda dik tal-akbar karnizzata kif ukoll tal-akbar ammont ta' statwi mill-istess artist fl-istess triq. Din il-karnizzata magħmula mill-ħadid linjam u drapp hija magħmula mill-Kummissjoni Żgħażagħ Palmisti pittura ta' Kert Friġġieri u fuq disin ta' Clive Mallija. Tkellimna ma' Clive Mallija, volontier u dilettant tal-festa ta' Santa Venera, waqt li kienu għaddejjin bl-aħħar tħejjiet li qalilna fiex tikkonsisti eżatt din il-kannizzata li sservi primarjament sabiex tipproteġi lil bandisti mill-qilla tax-xemx li taftaħ kemm f'Lulju. Hija tara dawra mejt pavaljun illi ma dan il-pavaljun qed naraw l-innu miktub l-innu popolari ta' Santa Venera u fuq għandek versi mill-antifona li tindaq propju fil-Knisja. Naturalment ukoll ma jonqos xbija ta' Santa Venera tal-artist bravu Kert Friġġieri u s-simboli kollha li jippartjenu mal-ħajja ta' Santa Venera. Min-naħa l-oħra triq prinċipali f'Santa Venera wkoll waslet għal kisba ta' rekord mill-Kumitat Festi Esterni Santa Venera b'27 statwa tal-artist mibki Renzo Gauci. Mallija żied jispjega kif is-Soċjetà Filarmonika Santa Venera qed tfakkar is-60 sena mit-twaqqif tagħha filwaqt li l-Kummissjoni Żgħażagħ Palmisti qed tiċċelebra it-30 sena tagħha. Fil-fatt aktar kmieni din is-sena infetaħ il-każin taħt il-patronċinju tal-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono. Barra minn hekk Mallija spjega kif din is-sena qed jiġi ċċelebrata anniversarju ieħor dak tal-15-il sena mit-twaqqif tal-Għaqda tan-Nar 26 ta' Lulju.